Wara nuqqas ta' sentejn minħabba l-imxija tal-COVID-19 f'ġurnata sajfija mill-isbaħ u fis-sħana ta' Lilankri, ħafna erħewla għaddel fil-ġonna tal-Buskett li kienu monija bl-abbundanza tal-ġid tal-bidja u l-agrikultura Maltija. Dan hekk kif ittellet il-fiera tant popolari tal-Imnarja. Barra li l-Imnarja serviet bħala vetrina għal-bidja u l-prodotti agrikoli Maltin, il-pubbliku li żar il-Buskett din is-sena seta' jara diversi tradizzjonijiet folkloristiċi Maltin bħal xogħol fin-newl li proċessar tas-suf, xogħol ta' artiġjanat, xogħol fit-tafal u saħansitra wkoll iżbuħija tal-għana Malti mill-għannejja u l-kitarristi. Wieħed seta' jduq ukoll l-ikel tradizzjonali Malti u jgawdi mill-ħxejjex u l-frott tar-raba Malti u l-għażla ta' prodotti lokali Maltin bħal ġbejniet, l-għasel u l-imbit. Kien hemm ukoll il-kompetizzjonijiet tal-bejjem ta' kull daqs u għamla li attiraw lil folol tan-nies fosthom l-itfal li flew bir-reqqa il-gendus Malti, il-mos, is-sriedaq u t-tiġiġ ta' Malta fost oħrajn. Mario Camilleri kellimna dwar it-tħejjiet tal-Imnarja ta' din is-sena li minħabba l-pandemija bdew biss minn Marzu li għadda. Innexxielna, u rejt bit-tim xkejkel li għandna, innexxielna taraw l-Imnarja ta' dis-sena mod mhux biss tradizzjonali ma wkoll edukattiv u integrali ħafna. Il-Ministru Anton Refalo spjegalna dwar l-importanza ta' tradizzjonijiet Maltin bħalma hija l-Imnarja. Naħseb li dil-wirja importanti mhux biss għaliex il-poplu joħroġ interessa ruħu, però importanti li qegħdin niċċelebraw il-frott u x-xogħol tar-raħħal u l-bidwi Malti Wawċi. U jimminaw nsermilhom ngħidulhom grazzi tax-xogħol kbir li qegħdin jagħmlu das-settur. Tkellimna ma' dawk li bakru kmieni għall-Imnarja sabiex jispjegawna ir-raġunijiet ta' żjara tagħhom f'din il-fiera li tant kienet mistennija wara nuqqas ta' sentejn. Importanti li tħalli tradizzjoni għaddejja tgħaddejja lill-uliedek il-bqija xibqa' tal-Maltin. L-Imnarja trasmosfera sabiħa, jew ikunaw tal-bejjem, tal-annimali, xtiekol, xtixtri. Għax nieħu pjaċir niġi ħabba l-annimali jew. Biġi tara l-bejjem, tintaqa' man-nies. Mhix ħabba l-għana u ħabba l-bejjem. Għanqogħdu naraw il-bejjem. Dilettant tal-bejjem u dun tal-fliek, tal-majjoli, tal-mos u l-baqar jien dilettant trabbejtek u jiena. Għax aħna dilettanti tal-annimali u l-għana. U atmosfera sabiħa, imma l-iktar, meta nisma' dawk il-makjetti, l-għana għandna tifel żgħir issa qed irrewmuh. Għax kien għabla animali u ħadd ħafna hawnhekk. Fis-sieri kien jitħallam. Let ir-ras fil-Imnarja. Tradizzjoni ili niġi minn żmien missieri, kelli 5 snin, għandi 40 sena, dejjem ġejt miegħu sijaw u sija tiġri tar-Rabat. Minn dejjem missieri ġabni jew u bqajt niġi jew u bqajt inħobba u l-lejla niżlet tiġrijiet. Mit-twelejt kien itallaqni missieri fl-għaxija. U fil-ħodu kien itallaqna innannu bil-mos. Ma mmur l-ebda festa, jimminx mir-Rabat jew ma ħażebbuġ, imma dil-festa ma tliftaqat. Sa dan it-tant qabel ma tlaqna dawn iż-żewġ għannejja dewquna ftit mill-ġmiel tal-għana Malti. Jena l-anja sejjerna nejlek u mussat boll-bolek arjan. U xieħu u għawlu mballana ma jiswa xej.